numri, għazil żewġ numri. Għalina, forse t-introduċi għomna u Iva, l-ewel wieħed huwa I Remember You ta' Victor Schensinger. Ok. U t-tieni wieħed huwa fil-fatt ta' Sonny Rollins jismu Doxy. Forse għan nistednu mela fejn. Grazzi lile. Thank you.
Grazie ħafna, verament, irrilassajtna, kulħadd għad kwit għaz nifisna, xi ġmielu żewġ numri, u bdaqgħa waħda ma titħax bija imma. Imma għadda x'għadda minn moħħi waqt li qed noqgħod hekk, date night, param, param. Uġmet f'dagara, grazzi ħafna Karlo, miġi grazzi. Christian, aħna minn hawnhekk, infakrukom minn hawn u ftit momenti oħra, 2-2-9-1-3-4-0-1-4-0-2, ħalli nibdew nilagħbu magħkom, però qabel xejn ftit reklami, jibqgħu hemm.